Mill-ewwel bank tal-Knisja f'Bormla sat-tarf ta' Zontier, folla miġbura għal Umberto. Ħafna drabi jkunu biss il-persuni magħrufa u l-politiċi li jsirulhom funerali hekk. Iżda l-mewt għall rieda ta' dan iż-żagħżugħ minn Bormla magħruf ukoll maż-Żabbarin mat-tim tal-futbol tal-Special Olympics u sħabu tal-Middlesea misset lil ħafna. L-Arċipriet ta' Bormla, il-Kanonku Joe Mifsud fl-omelija qal li Umberto kellu interess ġenwin fl-oħrajn. Kien joffri lil kulħadd eżempju ta' stil ta' ħajja bis-sens. Żagħżugħ sinċier u sempliċi, bit-bissima li tikxef it-tjubija ta' qalbu u ġġelek tħobbu. Il-ħafna żgħażagħ miġbura tkellmu dwaru, kemm aħna xejn, fuq flokk li ntlebes apposta, il-kliem Sweet Memories. Il-kuluri abjad u iswed kienu xierqa mhux biss biex juru dwejjaq imma xhuma wkoll il-kuluri ta' Umberto tat-tim tiegħu Juventus. Il-President tas Supporters Club jiftakar kemm Umberto kien xtaq jiltaqa' ma' Nedved. Wara kuntatt mad-diriġenti li qajmu lil Nedved f'nofs ta' lejl, Umberto qata' xewqtu. Intaqa' ma' Nedved fir-Rebba Solar u Nedved kien bil-piġama u ħar ritratti ma' dan Nedved. Allura din hija memorja sabiħa tagħna, sib sabiħ fejn aħna almenu kellna ċans li nferħuh. Kien xi taruhu u naf li kien jixxiebaħ bħala Nedved u l-qam tiegħu Nedved. Ngħidulu Umberto qasam amma skulja. Amma kien qasam li jiena ma kont niskulja. Jiena ħbieb ma daqwa ma tlifni. Preżenti għal-funeral il-Prim Ministru, l-Kap tal-Oppożizzjoni, s-Sindku ta' Bormla u d-deputati taż-żewġ naħat. Magħhom nies li kienu jafuh u l-ħut iltaqgħu miegħu għal ftit, iżda xorta ma nsewx. Kienu għamlu ġirja mal-Pulizija biex għajmu awareness fuq il-Special Olympics u għaffaritek. U niftakar li jena Nedved ta' Nedved jena li bil-mot ekspiex u bid-daħqa, kellu karattru ta' ġenda tifel. Bla ħażen ta' xej, tifel umli, tiddiskriviħ kienu ħobb il-kulħadd, imħabba. Il-nexxielu jiġbed kull kwalità ta' nies kemm tfal kbar u żgħaġ da kulħadd kien iħobbu. Kien maħbub litteralment ma' kulħadd. L-istorja ta' mewtu u ħajtu kienet kullimkien f'dawn il-jiem anke fuq l-internet, fejn sħabu fakru l-memorja ta' Umberto Latina, in-Nedved ta' Bormla, il-ħabib ta' kulħadd.